Il-Partit Nazzjonalista qabbel il-poplu Malti ma tiġiġa dan permezz tal-kandidat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew Louisen Pulis waqt diskurs li għamlet f'attività politika tal-Partit Nazzjonalista fix-xahar Għawdex Pulis saħansitra qablet lill-Gvern Malti mal-mexxej Sovjetiku Josef Stalin biex turi kif il-poplu Malti huwa tiġiġa. Dan għax sempliċiment jagħti l-fiduċja tiegħu lill-Partit Laburista. Id-dittatur Stalin biex juri li sħabu kemm hu faċli li timmanipula l-poplu, kien qabad tiġiġa, nittifa' ħajja u tefaħħa mal-art mimlija dmija. Ftit wara, poġġa ftit frak fuq idejh u t-tiġiġa dlonk marret tiġri tikol min idu. U dan hu preċiżament dak li qed jagħmel Gvern Malti. Din mhux l-ewwel darba li l-Partit Nazzjonalista iddieħa kussuvjetta bil-poplu għaliex wara l-fiduċja fi Gvern u Partit Laburista fost ħafna stanzi oħrajn, il-Kap Nazzjonalista Bernard Grech insostna kif il-poplu jinxtara l-voti biċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa, ċekkijiet li l-poplu jirċivjuhom kull sena taħt Gvern Laburista u mhux lejlet l-elezzjoni kif qed jagħti x'jifhem il-Partit Nazzjonalista. Berbaqhom, ħlihom u użhom biex jixtri il-voti. L-istess kien għamel Ivan J. Bartolo ta' 6pm li fuq radju tal-Knisja kien sostna kif hija ta' sventura li l-poplu ma femx kif għandu jivvota fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Fuq radju tal-Knisja, Bartolo saħansitra qal li n-nies ma jifmux. Tandek nies li ma tinteressom qatt il-qasba, kull ma tinteressom il-ħuta.